Segretarju Generali tal-Partit Nazzjonalista x'jagħmel diskors dan il-mass meeting li jmarka sib-40 sena ta' Malta indipendenti. Pajjiżna għax nemnu f'pajjiżna. 47 sena ilu llum pajjiżna mhux il-bogħod minn hawn fix-xara tal-Furjana kellu kull raġuni biex inkunu gburin. Dakinhar George Borch Olivier żera ż-żerriegħa tal-fiduċja u ta' kuraġġ f'pajjiżna. Dakinhar il-Partit Nazzjonalista emmen lill-poplu Malti kapaċi iqum fuq saqajh u jimxi il quddiem. Din hija l-istorja tagħna l-koll, tal-familja tagħna, ta' wliedna. Ejjew illum inkunu gburin bl-anzjani tagħna li 47 sena ilu emnu f'pajjiżna ejja nkunu gburin bl-anzjani tagħna. Illum ninsabu hawn grazzi għal kuraġġ tagħkom, għal ħila tagħkom biex bdejna pajjiż b'pedament sod mix-xejn. Min għandu 65 sena illum kellu biss 18-il sena fil-jum tal-indipendenza. Ejjew intlow b'dak il-kuraġġ biex inħarsu l quddiem bl-istess ħeġġa u determinazzjoni. Nemnu fiż-żgħażagħ tagħna. Iż-żgħażagħ tagħna li kapaċi ikomplu jikbru fl-edukazzjoni u fix-xogħol. Duru madwarkom, araw iż-żgħażagħ tagħna fl-Mcast, fl-università, fl-iskejjel tagħna, fuq il-post tax-xogħol. Kull persuna għandu storja ta' suċċess tiegħu. Iż-żagħżugħ li mid-delizzju tal-karozza waqqaf in-negozju tiegħu li qed jagħmel karriera grazzi għat-taħriġ li ha fl-Mcast. Iż-żgħażagħ li qed jaħdmu fil-computers u t-teknoloġija. Iż-żgħażagħ tagħna huma kapaċi, iż-żgħażagħ tagħna huma intelligenti, iż-żgħażagħ tagħna huma ir-raġuni għaliex l-investituri
jiġu f'pajjiżna biex jinvestu flusom. Il-Partit Nazzjonalista għandu fiduċja fikom. Il-Partit Nazzjonalista għandu fiduċja fiż-żgħażagħ, l-aspirazzjonijiet tagħkom huma l-impenn tagħna. Nemnu wkoll fil-ħaddiema. Il-ħaddiem Malti, f'min iħaddem, fis-self-employed, dawn huma il-mutur tal-ekonomija ta' pajjiżna. Ejja nieħdu l-eżempju tal-ħaddiema tat-tarzna li sa tliet snin ilu kellhom paga illi kienet issussidjata mit-taxxi tagħna f'tarzna li ma tipproduċix. Il-Partit Nazzjonalista ma ħarixkomx il-ħaddiema tat-tarzna bħal ma għamel ħaddieħor, ma użakomx biex niżlu fit-toroq biex tkissru l-pajjiżna kif ġara fil-passat. Il-Partit Nazzjonalista li l-ħaddiema tat-tarzna tom lodda biex jibnu l-pajjiżna fuq ix-xogħol. Tom lodda biex isiru s-sit tagħkom infuskom biex timxu l-qudiem. Pajjiżna kburi li jiltaqa' ma' ħaddiema li llum iħadmu n-nies magħhom li qegħdin jinvestu u jattiraw xogħol lej pajjiżna. Dan huwa messaġġ ta' kuraġġ ħbib tiegħi. Nemnu wkoll f'dawk li għadhom ma sabux impjieg. Nifmu li dan huwa moment diffiċli għalikom u għall-familja tagħkom. Ix-xogħol jagħti d-dinjità lil kulħadd. U pajjiżna għandu dmir li jkompli jistinka biex iwassal din id-dinjità fil-familji Maltin kollha. Dan huwa messaġġ ta' kuraġġ għaliex bħala pajjiż li għandna fost l-inqas rata ta' qatt kapaċi inkomplu noħolqu ix-xogħol. Nemnu wkoll f'kull min qiegħed joffri il-kura u s-solidarjetà fl-isptarijiet, fiċ-ċentri tas-saħħa, fid-djar tal-anzjani, fl-isptarijiet privati u fil-volontarjat. Dan l-aħħar pajjiżna wera xi tfisser is-solidarjetà. X'ma tħossokx kburi meta pajjiżna laqa' li żwejga mullah dik in-neni imbiċra mill-familja ta' Gaddafi bħalissa stess f'pajjiżna qegħdin jaslu Libjani oħrajn midruba għal kura f'Malta. Din hija s-solidarjetà li pajjiżna joffri dejjem u kullimkien. Marufa ma' kulħadd, marufin għaliha mad-dinja kollha. Nemnu wkoll f'pajjiżna fl-Ewropa. L-iżgħar pajjiż fl-Unjoni Ewropea iżda fost l-aqwa li qed jagħmel suċċess. Tul dawn l-aħħar xhur rajna wkoll lil pajjiżna jikber fl-istatura tiegħu. Gburin li llum pajjiżna huwa awtur u awtorità fir-reġjun ta' madwarna, vuċi b'saħħitha u attur ewlieni fl-Unjoni Ewropea. Kif mexa ħbib tiegħi il-Prim Ministru fil-kwistjoni tal-Libja? Kif mexa mar-reġim u l-poplu Libjan? Żgur li ma maħilx bħall-Partit Laburista li tefa' lir-reġim u lill-poplu Libjan fl-istess keffa. Il-Prim Ministru ħbib tiegħi mexa qied fit mal-poplu Libjan. Mexa qied fit mal-poplu Libjan għax il-Prim Ministru jemmen fis-sewwa. Hija politika ħbib tiegħi li tħalli qed tħalli frott lil pajjiżna daqskemm qed tħalli frott anka lil poplu Libjan. F'inqas minn tliet ġimgħat rajna għal darbtejn il-mexxejja tal-Libja ġdida ġejjin f'pajjiżna, ġejjin f'Malta biex jagħtu messaġġ ta' apprezzament lill-Prim Ministru u biex jagħtu messaġġ ta' tama wkoll lill-pajjiżna. Imbagħad fuq in-naħa l-oħra kellna lill-Partit Laburista, lill-Alfred Sant.
lill-Alfred Sant li blaktar mod arriqi u blaktar mod biex jagħmel ħsara lill-pajjiżna fl-Unjoni Ewropea ivvinta lill-Partit Nazzjonalista irċeva flus minn għand Gaddafi għall-kampanja ta' sħubija tagħna fl-Unjoni Ewropea. Dak iż-żmien u qatt dak iż-żmien f'pajjiżna ma kenniex bżonn il-flus ta' Gaddafi. Dak iż-żmien fil-kampanja ta' sħubija tagħna fl-Unjoni Ewropea pajjiżna ma kellux bżonn lill-Alfred Sant il għaliex il-Partit Nazzjonalista kellu viżjoni u l-Partit Nazzjonalista kien qiegħed fuq in-naħa tal-poplu. Il-Partit Nazzjonalista qatt ma tħallas u qatt ma tħammeġ minn flus imċabsin bid-dem tar-reġim ta' Gaddafi kif għamel il-Partit Laburista għal diversi drabi. Sfidajna lill-kap tal-Oppożizzjoni u lill-Alfred Sant biex jiġhdu dan il-fatt. Iżda s'issa il-kap tal-Oppożizzjoni qed ikompli jaħbi kemm irċeva flus il-Partit Laburista direttament u indirettament mir-reġim dittatorjali ta' Gaddafi. Illum nisfida għal darb'oħra lill-kap tal-Oppożizzjoni illi mhux biss jgħid kemm irċeva flus il-Partit Laburista. Iżda nisfida lill-kap tal-Oppożizzjoni biex irott lura dawk il-flus imċabsin mir-reġim biex iroddhom lura lill-poplu Libjan biex jibni mill-ġdid il-futur tiegħu. Għal pajjiżna ħbib tiegħi dan huwa passat ikrah li jaftakruh biss dawk illi għandhom il-fuq minn 50 sena. Iż-żgħażagħ illi hawn hawnhekk ma jiftakruhx dan iż-żmien. Iżda ejja niftakru, iżda ejja ma ninsowx illi l-politika tal-Partit Laburista fis-skiet u fil-ħabi ma nbidlitx. Il-wiċċ tal-Partit Laburista ma nbidilx. Min kien hemm f'dak iż-żmien għadu hemm illum fil-qalba madwar Joseph Muscat qed insemmi nies bħal Alex Ċiberra Strigona, bħal Carmenu Vella u oħrajn. Ftit ġranet ilu il-mument żvela d-dokument li juri kif il-Gvern Laburista dak iż-żmien kien qed isir teddida għad-dinja minħabba rabtiet viċini u sigriti ma' Gaddafi flar żmien tat-terrorizmu internazzjonali. B'dak id-dokument f'idejh il-kap tal-Oppożizzjoni ma kellux tri oħra ħlif li jitlob ir-riżenja ta' Alex Ċiberra Strigona. Fis-skiet ħbib tiegħi il-kap tal-Oppożizzjoni qiegħed jappoġġja l-azzjonijiet tal-passat. U jekk ma jitlobx ir-riżenja ta' Alex Ċiberra Strigona il-kap tal-Oppożizzjoni, nitolbuha aħna il għaliex Alex Ċiberra Strigona għandu jagħti rendikont lil pajjiżna għall-emil tiegħu li jagħmel mar-reġim Libjan. Ħbib tiegħi, fil-mumenti tal-prova trid turix int, trid turix soluzzjonijiet li għandek x'toffri. Min jieħu kariga politika normalment jingħata 100 jum biex isib saqajh jgħidulu il-100 jum tal-honeymoon biex ifassal il-programm tiegħu u biex jibda joffri soluzzjonijiet għall-sfidi li jiġu quddiemna. Il-kap tal-Oppożizzjoni issa ilu ħafna iktar minn 100 jum fil-kariga tiegħu. Għaddilu l-honeymoon ilu iktar minn 1000 jum fil-kariga tiegħu bħala kap tal-Oppożizzjoni. U għal dawn l-1000 jum li għaddew, ifqu u waħsbu, saqsu lil tamaġenbkom, morru d-dar u saqsu lil nies ta' darkom, għamlu l-mistoqsija. Il-Partit Laburista f'dawn l-1000 jum ta' Joseph Muscat bħala kap tal-Oppożizzjoni x'soluzzjonijiet offra għall-isfidi li kellu pajjiżna tul dawn it-3 snin.
Ir-risposta hija xejn. Ir-risposta hija xejn. Ir-risposta tibqa xejn. Ma offra l-ebda soluzzjoni. Ma tal-ebda tweġiba għall-sfidi li kellu pajjiżna li jerfajnihom il-kol flimkien. Il-kap tal-oppożizzjoni ħeba il-kriżi internazzjonali, ħeba il-prezz taż-żejt, ħeba il-ħtieġa li pajjiżna kellu jgħaddi mir-riformi importanti biex nimxu l quddiem. Il-kap tal-oppożizzjoni m'għamel xejn ħlif beżza u qata' qalb pajjiżna. Ħbib tiegħi, l-ikbar sfida tibqa' dik li nelbu il-kriżi finanzjarja u kif se nkomplu nirbħu il-kompetizzjoni. Il-populiżmu idaħħalna biss ġol-ħajt. Eġralhom pajjiżi oħrajn li minn flok imxew baqal fiċċew li jkunu biss popolari f'dak il-mument. Il-populiżmu ħbib tiegħi ta' Joseph Muscat huwa logħba politika arriqa, disonesta li taħbim il-verità u li mhix ibbażata fuq il-valur tas-sewwa. Il-populiżmu ta' Joseph Muscat huwa l-aqwa riċetta għal qatt u biex ikompli jfarrak u jfalli l-ekonomija ta' pajjiżna. Min jipprova jieħu deċiżjonijiet jew l-ebda deċiżjoni biex ikun popolari dejjem jitlef il-kredibilità. Imma ħbib tiegħi, la pajjiżna u l-Partit Nazzjonalista ma jrid jilab din il-logħba, l-Partit Nazzjonalista ma jrid jitlef il-kredibilità tiegħu. Matul din il-mixja ta' kważi 50 sena, f'kull żmien ta' sfida mill-mixja lejn l-indipendenza għall-ġlieda tad-demokrazija, mill-mixja lejn l-Ewropa għall-sfidi tal-kriżi ekonomika, kien biss ħbib tiegħi il-Partit Nazzjonalista li żera l-fiduċja u ta' kuraġġ lill-pajjiż u lill-poplu Malti. Dan stajna nagħmluh għaliex dejjem kellna mexxejja li kellhom par idejn sodi. Ħarsu warajja! Araw il-par idejn sodi ta' George Borċolivir iżomm id-dikjarazzjoni tal-indipendenza. George Borċolivir dakinhar tagħna l-indipendenza politika. Araw ħbib tiegħi fuq il-lemin tiegħi il-par idejn sodi ta' Edi Fenekadami iżomm il-pinna jiffirma meta pajjiżna daħal u firma trattat fl-Unjoni Ewropea. Edi Fenekadami kattar l-indipendenza demokratika ta' pajjiżna. Araw warajja ħbib tiegħi fuq il-lemin tiegħi għandna par idejn sodi oħra ta' kap ta' partitu ta' Prim Ministru ta' pajjiżna Lorenz Gonzi. Li qed jimxi baqal bi prudenza u saqajh mal-art qed jerfa' fuq u kuljum il-pis tal-isfidi li jiġu lejna. Lorenz Gonzi bħal ta' qablu qed isostni l-indipendenza ekonomika ta' pajjiżna. Par idejn sodi, politika miftuħa li ma taħbix l-sfidi kif qed jipprova jaħbi il-kap tal-oppożizzjoni. Par idejn sodi li ħadu deċiżjonijiet f'waqthom. Ma ħallihomx lejliet l-elezzjoni kif rid jagħmel il-kap tal-oppożizzjoni bħalli kieku pajjiżna ma jistax jistenna. Par idejn sodi li kattru l-impjiegi u li wessaw is-solidarjetà. U allura ħbib tiegħi huma dawn il-par idejn sodi illi qed iġalluna fil-politika u fil-ħajja tagħna nieħdu d-deċiżjonijiet tagħna ta' kuljum. Il għaliex fil-ħajja trid tieħu deċiżjoni, fil-ħajja trid tagħmel l-għażliet, għażliet ibbażati fuq is-sewwa. Ħbib tiegħi jew inħarsu il quddiem. It-triq hija twila. Il-Partit Nazzjonalista fix-xhur u fis-snin li ġejjin
irid jibqa determinat li jkompli wettaq politika li permezz tagħha niġbdu aktar xogħol lej pajjiżna għax ix-xogħol huwa l-aqwa u l-aħjar għodda tal-investiment. Il-Partit Nazzjonalista irid jibqa determinat biex naraw li fil-qasam edukattiv wliedna ikomplu jirnexxu ilax li għaliex l-edukazzjoni tibqa iċ-ċavetta tas-suċċess tagħna. Il-Partit Nazzjonalista flimkien irridu nibqgħu determinati biex inkomplu nassiguraw servizz ta' saħħa b'xejn ta' kwalità għal kulħadd. Determinati, ħbib tiegħi, li nkomplu nagħtu l-aħjar lill-pajjiżna. Kuraġġ! Aħna kburin b'dan il-pajjiż sabiħ tagħna. Kuraġġ! Aħna tal-Partit Nazzjonalista bit-tmexxija għqlija tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi nemnu fil-poplu tagħna. Poplu biżel, ħaddin flessibli, poplu ta' qalb tajba, dan il-poplu tagħna li qatt ma beża mill-sfidi imma rebaħ kull sfida għalih u għal pajjiżu. U għalhekk ħbib tiegħi din hija s-sejħa tagħna illum għall-ġejjieni tagħna. Iva, għalhekk aħna kburin pajjiżna għax nemnu f'pajjiżna. Nixtieq għalhekk ħbib tiegħi insejjaħ hawnhekk lill-Prim Ministru u lill-Kap tal-Partit Nazzjonalista, Lorenz Gonzi. Grazie ħafna.